Il-Gvern kien proattiv u prepara pjan ta' kontingenza għal kull eventwalità ta' Brexit. Dan qalu s-Segretarju Parlamentari għal Fondi Ewropej Stefan Zrinzo Azzopardi waqt diskussjoni mal-Kamra tan-Negozji żgħar u Medji fejn enfasizza l-bżonn li kulħadd jinforma ruħu dwar Brexit u l-bidliet li se ġib magħha. Is-Segretarju Parlamentari Zrinzo Azzopardi qal li flimkien ma' dan il-pjan tnediet ukoll kampanja ta' informazzjoni li se tkun qed tinforma l-partijiet interessati dwar kif dawn it-tibdiliet se jkunu qed jaffettwawhom. Fi kull eventwalità pajjiżna kun ippreparat bħalma ipprepara l-Gvern iżda wkoll li rridu li l-stakeholders kollha li għandhom x'jaqsmu ma' dan is-settur ikunu preparati wkoll u kienet okkażjoni li permezz tagħha komplejna ngħaddu aktar informazzjoni dwar kif kulħadd għandu jkun imħejji. Intant matul din il-laqgħa ġew diskussi diversi punti fosthom l-importanza tat-taħriġ fuq tariffi u proċessi ġodda tad-dwana li se jkunu qed jaffettwaw lill-intrapriżi kollha li jimpurtaw jew li għandhom attivitajiet kummerċjali mar-Renju Unit. Il-President tal-Kamra tan-Negozji żgħar u Medji, Paul Abela, laqa dawn l-inizjattivi u qal li bħalissa qed issir ħidma konġunta mad-dwana biex l-importaturi li parti sostanzjali minnhom huma intrapriżi żgħar u medji jkunu preparati għas-sistema ġdida. Id-dwana qiegħda ppreparata wkoll u aħna qegħdin nillejżinjaw ukoll mad-dwana biex ix-xenarju tal-ewwel ta' Jannar l-importaturi li huma ħafna mill-membri tagħna huma żgħar u medji jkunu preparati għas-sistema ġdida. Dan kollu huwa akkumpanjat minn ħidma konġunta li qed issir biex anke ċittadini, speċjalment dawk il-Maltin li huma residenti fir-Renju Unit u dawk iċ-ċittadini tar-Renju Unit li qegħdin jirrisjedu f'Malta jibqgħu aġġornati bil-bidliet u jimlew il-formoli kollha neċessarji skont ir-regolamenti stabbiliti minn Identity Malta u mill-awtoritajiet fir-Renju Unit. Kull min jixtieq aktar tarif għandu jżur is-sit www.brexit.gov.mt li qed ikun aġġornat kontinwament b'avviżi u b'informazzjoni skont kif ikun meħtieġ.